Il-port il-kbir ġie klassifikat bħala l-aktar wieħed li jaffaxxina lil passiġġieri tal-cruise liners fi studju li twettaq mill-Aġenzija Brittanika All Clear li tispeċjalizza fl-assigurazzjoni għall-ivvjaġġar u evalwati l-ammont ta' ħin li dawn iqattaw igawdu l-veduta kull darba li l-bastiment ikun deħel l-art bejn post u ieħor. Dawk li esperjenzaw btala fuq cruise xi darba konxi mill-eċitament li jinħoloq kull darba li l-vapur ikun deħel f'xi port biex jitrakka. Issa l-istudju minn All Clear li sar bl-użu ta' teknoloġija avvanzata sab li l-veduta tal-port il-kbir hija aktar waħda li temozzjona lil tali passiġġieri minn madwar id-dinja, tant li kisbet riżultat perfetta 100% u bekk spiċċat fl-ewwel post mill-portijiet kollha li jilqgħu bastimenti simili. All Clear enfasizzat li pajjiżna li hu magħruf sew għall-istorja u l-pożizzjoni strateġika tiegħu fil-Mediterran qed ikompli jżid fil-popolarità tiegħu jsir attrazzjoni ewlenija s-suq tal-cruise liners. Temmiet is-sena l-oħra l-port ewlieni Malti laqa' ma' 940,000 passiġġier tal-cruise liners, żieda ta' 4% fuq ir-riżultati ta' qabel il-pandemija tal-COVID-19. Dan hekk kif fl-2024 il-port il-kbir fid-daħla tal-kapitali li wkoll rekonoxxuta bħala sit ta' wirt dinji mill-UNESCO ospita xejn inqas minn 357 sejħa minn cruise liners. Il-kumpanija tal-assigurazzjoni komplet tisħaq li l-istess port Malti kien fl-attenzjoni internazzjonali meta f'Mejju tal-2023 il-kumpanija ewlenija Oceana Cruises varat il-bastiment tagħha Vista l-ewwel wieħed fil-klassi ġdida allura. Wara dak ta' pajjiżna ġie l-port tal-Ushuaia fl-Arġentina fit-tieni post u ta' Palermo fis-Qallija fit-tielet pożizzjoni, isegwu hemm Stokkolma fl-Iżvezja u Nassau fil-Bahamas biex jaqdu l-ewwel 5 postijiet fil-lista li tiġbor b'kollox l-aqwa 20 port globali skont l-istudju.